Insellmilkom, illum it-tlieta 23 ta' frar nagħmlu t-tifkira ta' San Polikarpu, Isqof u Martri. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna li l-missier jaf x'neħtieġu qabel ma nitolbuh u jgħallem lid-dixxipli it-talba tal-missierna. Mulej, nitolbuk illum tagħtina l-qawwa li kif int taħfrilna dnubietna, aħna wkoll naħfru lil min hu ħati għalina. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Kif smajtu fit-23 ta' frar il-Knisja tfakkar Martri Isqof San Polikarpu. Dana kien isqof li trawwem fil-fidi nisranija b'kuntatt ma' dawk li kienu għadhom jiftakru l-Ġesu fil-fatt twieled fis-sena 69, twieled fl-ewwel seklu, u stess kien jgħid li l-fidi tiegħu ħada minn nies li kienu jafu direttament il-Ġesu, mhux biss l-Apostli imma d-dixxipli li kienu għadhom jiftakru lil mulej. U allura huwa meqjum bħala wieħed mix-xhieda proprju li żjed viċin it-tradizzjoni tal-Apostli. Sar isqof proprju mill-Apostli stess ta' komunità fit-Turkija, Żmirna, u miet martri bħala anzjan kellu 86 sena. Meta persekuzzjoni lokali li ġrat fi Żmirna inqatlu 12 nisran għax kienu nsara u xi xewwiexa li l-Kwadrato li kien il-konslu fi Żmirna qalu l hemm l-isqof ukoll. U allura kaxkruh fl-anfiteatru biex jagħmlu żuffiet minnu. Kwadrato ipprova isalvaħ u ta' parsi ma jafx minnu. U qallu inti nisrani, u Polikarpu qallu inti ma tafnix, ma tafx li jiena nisrani. U qallu jiena min issa niċħat lil Ġesu. U kundannawh biex jinħaraq ħaj. Sagrifiċċju tiegħu bniedem anzjan ta' 86 sena baqa' nfakkar fil-Knisja. Hemm min jgħid li biex anke Kwadrato jtaffilu dik il-moħħrija kollha ġal il xi ħadd joqtlu wkoll bis-sejf. Imma l-kundanna tiegħu kienet u beda jinħaraq ħaj. Kien ukoll mar Ruma fi żmien il-Papa Niċetu biex jippruvaw jirranġaw fuq id-data tal-Għid. Fl-ewwel seklu fi żmien Polikarpu l-Għid Ruma kien jiġi ċelebrat dejjem nhar ta' Ħadd bħalma għadna nagħmlu sal-lum. Imma fl-Asja kienu jsegwu id-data ta' meta qam Ġesu il-14 il-jum tax-xahar ludi ta' Nisan. Allura jekk jiġi 3 u 2 imbasta dik id-data x'kien hemm data fissa. Imma l-insara Latini ta' Ruma kienu jgħidu le qam fl-ewwel jum tal-ġimgħa il-Ħadd allura għandna niċċelebrawh il-Ħadd. Tkellmu b'imħabba kbira ma qablux bejniethom bħalma jiġri ħafna fl-istorja tal-Knisja anke fi żmienna, imma baqgħu ħbieb. U l-ħaġa mbagħad kellha tiġi riżolta għadha mhix riżolta sal-lum id-data tal-Għid, imma iktar il-qudiem. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Polikarpu għall-isfijiet tagħna għalina l-koll biex quddiem għażliet diffiċli ikonna l-għajnuna ta' Alla li nażlu tajjeb. Tajdu li allura qegħdin qed niċċelebraw il-festa ta' Martri għaliex mhux qed nużaw l-aħmar. Fir-Randan meta jkollna dawn
il-festi tal-qaddisin ngħidulhom kommemorazzjonijiet. It-talb tal-Knisja jkun kollu tar-Randan u jiena kif se tinnutaw meta nitlob it-talba tar-Randan se nżid ukoll it-talba ta' San Polikarpu. Imma la mhix festa bħalma kienet il-bieraħ pereżempju, aħna nibqgħu nużaw il-kulur vjola u nibqgħu nużaw it-talb tar-Randan. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja qaddisa. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek u għamel li r-ruħ tagħna titħeġġeġ bix-xewqa tiegħek. Aħna u nitrażnu u nżommu l-qies fil-ħtiġijiet tal-ġisem. U Alla sit il-ħolqien intoġbok tilqa' fost il-martri lill-Isqof San Polikarpu bit-talb tiegħu għatina li bħalu nieħdu sehem fid-dbatijiet ta' Kristu ħalli miegħu nirxuxtaw għal ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarim il-ktib tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jreġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnisser u tnibbet u tagħti ż-żerrija il min jiżra u l-ħobs il min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi. Ħannollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħellisni. Il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollu ħelsu. Il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Għajnejn il-mulejn lejn il-ġusti u id-dnejn miftuħa għall-għajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Qrib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Il-mulej jeħles lil ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Dawn min għalihom li aktar ma jgħidu, aktar jinstemu.
tkunux bħalhom. Għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela jitolbu hekk. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju, nitnatfu minnu bidna. Għadna kemm smajna t-talba tant għażiża li aħna nsejħula it-talba li għallimna Ġesu. It-talba li tallimna inħarsu lejn il-missier bħala il-missier ta' kull wieħed u waħda minna. Ġesu ma għallimniex ngħidu missieri li inti fis-smewwiet, imma għallimna ngħidu missierna li inti fis-smewwiet. U tifhmu wkoll li t-talba li ngħidu ħirġa mill-Vanġelu skont San Mattew. Għandna verżjoni oħra tat-talba tal-mulej li nsibuha fl-Evanġelju skont San Luqa, imma it-talba li aħna ngħidu fil-Qudiesa u meta nitolbu, mod speċjali anke meta nitolbu r-Rużarju, meħuda mill-Vanġelu ta' San Mattew kap 6. Ġesu jintroduċi din it-talba billi jgħidilna lil min qegħdin nitkellmu, ma' min qegħdin nitkellmu meta nitolbu. Qegħdin nitkellmu ma' missier li jaf x'neħtieġu qabel ma nitolbuh. Mela mhix kwistjoni li jiena iżjed minn ma nirrepeti t-talb se nipperswadi l xi ħadd li għandu bżonn jifhem kemm għandi bżonn l-għajnuna tiegħu, diġà jaf. Imma bħal kull missier jitaxxaq meta aħna nduru lejh u niftħu qalbna miegħu. Mhux kwistjoni allura biex nuża l-kelma jibsa li uża Ġesu ta' tlablib u repetizzjonijiet bla sens, jew xi formoli maġiċi, kultant insewwet qalbi, nara talb li jitqassam, jekk titlob din jiġri xi ħaġa, jisna mat-talb hemm xi maġija. L-ispirtu tat-talba li għallimna Ġesu huwa totalment differenti. Għallimna biex lil-mulej waqt li qegħdin notolbuh ngħidu bħalma hu stess mbagħad qal fl-ort tal-Ġetsemani, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Fl-ebda mument ma ngħidulu ikun dak li rrid jien. Mhux dik it-talba li għallimna Ġesu. Mela ħudu paċenzja min qed iqassam dat-talb, donnu jekk tgħidha 7 darbiet jew tgħidha ma nafx kull meta inti se taqla l-grazzja żgur, dawn huma maġiji li joffendu it-talb nisrani. Għamlunna pjeċjur eħilsuna minnhom dan it-talb u din il-mentalità. Imma Ġesu wkoll jikkonkludi din il-katekeżi fuq it-talb b'insistenza fuq vers importanti li għallimna. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U Ġesu jgħid jekk intom taħfru, missierkom jaħfrilkom. Jekk intom ma taħfrux, lanqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Hemm espressjoni sbieħ ħafna fil-missierna, imma aħna ta' min nistaqsu għaliex Ġesu għażel dik il-frażi jaħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u għamilha kundizzjoni tant qawwija. U ir-randan x'inhu? Ir-randan huwa l-mument fejn jiena naħfer mill-qalb waqt li qed nitlob maħfra mill-qalb.
Jekk hemm penitenza kbira li għandna nagħmlu fir-Randan huwa li naħfru lil xulxin. Nitolbuk mulej tallimna nitolbu. Nitolbuk għal Papa Franġisku li qed jagħmel ġimgħa ta' talb u riflessjoni li rtir tiegħu ta' matul is-sena. Nitolbu għalina l-isfijiet fuq l-eżempju ta' San Polikarpu inkunu xhieda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min qiegħed isiba diffiċli jaħfer. U aħna il-kol kemm aħna insibu din id-diffikultà. Biex il-mulej jagħtina dawl u ġenerosità biex naħfru mill-qalb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mill-quta bil-marda bil-pandemija tal-COVID-19 b'mart ieħor. Nitolbu għal kull min qiegħed joħsibhom għal frontliners. Nitolbu għal poplu tagħna li qed jersaq lejn it-tilqima biex l-ewwel nett ma jibżax jieħu t-tilqima u fl-istess ħin l-awtoritajiet ikollhom il-faraġ li aħna qed insegwu dak kollu li qed jgħidulna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Int li int missierna u taf tassew x'għandna bżonn. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qammulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla ħalliq li tista' kollox ilqa' dawn l-offerti li ġibna quddiemek mill-frott li inti nnifsek tajtna fit-tjubitek. Int li provdejthomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet tagħna ta' din il-ħajja, fil-ħina tiegħek għamel li issa jinbidlu f'għajnuna għalina għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex jihfittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smowwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej
Osanna fl-oli tas-smewit. Għaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, mal-Martri San Polikarpu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha int li tax u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni
minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nobiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bis-saħħa tal-misteri qaddisa li bihom tqarbilna, rażżan fina mulej il-ġibdiet tal-art u għallimna nħobbu l-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħaj lil Alla.
nofru dan ir-rużarju għal-morda kollha tagħna. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgħida fl-art. U bżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jien marbut ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgħida fl-art. U bżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkoronat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawijiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titind kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawijiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titind kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Eħmela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Qaddisa Umm Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. U bżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed naddifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq li mħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minal l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. En għalina. Itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem verġni. Inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħal raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun. San Ġusepp ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Policarpu Isqofu Martri,
itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-Birom Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Nfakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel. Grazzi tal-li kontu magħna, insemmilkom.